Karl Parnis, għaw, naħseb drajtuni, bniedem li namel parti mill-Kamra Sportiva, u ta' dan nixtieq nirringrazzja lid-direttur Antonello Abela li mhux tal-lifda li tal-janka qed itini daqsxejn kompiti li s-soltu kien jiġu assenjati jew jagħmilhom u nirringrazzjah tal-fiduċja. Kombinazzjoni li din il-ground jien u Antonello u ltaqa' persuna magħna u qed nitkellmu. U dlong dal-persuna wera tħassib, diżappunt u dispjaċir meta badnija fuq il-logħba Malta-Olanda. Dan li huwa missier pali u għandu żewġ titfal u l-ground għalih ħarġa u jieħu pjaċir jiġi daqqa ma' tifel, daqqa ieħor, daqqa mal-mara. Wera tħassib kif tiġettilkom u nkwitat. Għalli Parnis, għetlu għajdlina, għalli biex inġib it-tfal u l-mara Malta-Olanda u niġin tiġini 400 euro. Għetlu mbissajt, għetlu 400 euro, għetlu tiġiġi il-ground, issa jena bnidem il-ground inħobbu. Għalli mela, għetlu biex ġellu, għetlu t-tiġdu l-siqi, għax rajtom kienu għem qabel id-daw ġeja xaħadma, ma tafx inti nitċajta u nġdu zaħel, għazma ġek. U fil-dlonk, għalli xħadma Parnis għalli nħallina xinkwitat. U jurin il-prezzijiet, Malta, Olanda, West Sea, u ekku, għaxek jiġu l-mara u ġiġ titfal, 400 euro. Meta rajtom, mussa d-dan ejdilkom, issem bnidem parola faċile, naħseb drajtuni, bniedem li nħoss ħafna, bniedem buri bil-passat tiegħi, musa dejjem ngħidilkom, jien tifel tal-ħaddiem trabbejt, jien jaf kemm rajt affarijiet ġol vetrina u bkejt għalihom. Min jaf kemm kien hemm ommi kont inħossolhom ommi tgħidli ma nistax. Jien jaf kemm rajt affarijiet għand in-nies. Xtaqt bħalhom iva mhux kull tifel ikun jixtieq. Imma iċ-ċirkostanzi ta' ħajti sfortunatament ma permettewx. Biss imħabba u ikel qatt ma naqsuni, imma affarijiet materjali ma tafx inti. Mhux kulħadd ikun jista' jaffordja, biss ta' dan grat. Għaliex kieku llum mhux ħanitkellem kif qed nitkellem, kullum ngħidlu iwa 400 x'inhu huma. Għax illum jien Alla jbirek komdu. U komdu għax kemm jien u kemm Marti naħdmu nirsistu daqs bawla. Imma fuq avveniment bħal dan jien li din biex raġel bil-familja id-dilettant tal-futbol Malti u dan ma jfallix logħba ħadd iġi 400 euro tgħidli jmur żoni oħra. Ġieħ il-ħannina dinja ta' minimum biex jidħol f'żona oħra, minimum irid fuq 150 euro. Malta, da żgur li nħobba ma bid-dovut rispetta. Jiena l-insiefer rajt il-Liverpool ma' Real Madrid 60 euro ġo Anfield. Rajt il-Roma final ma' Sevilla Budapest 60 euro. U mbagħad niġu aħna bid-dovut rispett u nerġa' ngħidha għax jiena Malti minn dawk li nħoss. U Malti ta' vera. Mhux fejn jaqbilli. Tej mhux sa nkun Malti nkun barra mur niġġagbina pajjiżi. Anka jien email fuq ix-xogħol bil-Malti nibatilhom għax dik li tagħmilni Malti. Imma fuq ħaġa bħal di ma nistax ma nitkellimx. U ħanejdilhom, ħoj, MFA, tafu x'intom tagħmlu tridu n-nies il-ground? Qabel kienet issir sistema, niftakarni meta kont żgħir ma' missieri Alla jtih is-saħħa. Kien isir block ticket biex ikun hemm mixed, ifhimni. U n-nies il-ground jiġu dejjem mhux għall-logħba waħda, mhux għax issa nafu li ħajkun hemm domanda qawwija l-biljetti. Alright, tgħidu l-ekonomija din, supply u demand, imma ejja nkunu nies twajba, ejja nkunu give and take. Mhux imbagħad mur ta' Roma San Marino bid-dovut rispett. Ground nofsu vojt, jien pretendi ma' San Marino jkun hemm ground li fuq. Għax ċert, konċert, għalkemm ċertezza waħda il-mewt, li Malta ħadd mur tajjeb.
Nixtieq nagħmel appell min joħroġ dawn l-affarijiet. Ftakru li mhux kulħadd jista'. U l-isport, speċjalment il-futbol, għandu jkun mezz ta' għaqda, mhux mezz ta' diviżjoni. Li l-futbol kien irid jibqa' u għandu jkun ta' kulħadd. Mhux fortunatament il-futbol sar xibka, reket ta' flus kbar enormi. U ejja nerġgħu nagħtu l-futbol lill-poplu għax dak l-isport tal-poplu jimmettilkom xagħtu l-polo jew il-Formula 1 lill-poplu għax dak tas-sinjur. Imma l-futbol kulħadd jilagħbu u ejjew naħdmu biex anke militajiet żgħira ikonna futbol li jiġbed lil kulħadd mhux tara ċerti nurseries flejjes u spejjeż kbar u nappella li dan l-appell tiegħi ma jaqax fid-nejn torox u l-futbol jerġa' jkun miftuħ għal kulħadd. Grazzi u nispera li azzjoni tittieħed.